Għalista dejjin bit 28 sija maratona. Daniel, jekk forsi qed taraw il-live stream, għadu kif jagħmel li arloġġ u tagħni naqra ta' xokkijiet għanejlek tal-biża. Disastro, miskina tħassajti. Allura jina deċidejt, ovvjament nagħmlu xi ħaġa. Wara li ġara dak li ġara, Ylenia ċempilt qed tgħid nagħmlu xi ħaġa. Biex il-Daniel impattuni. Mela, nexxina nistruqulu l-karozza lil Daniel, però mhux talli kellha nimlu ilu bil-fuel talli kellha naħslu ilu wkoll. Wara xi ftit minor setbacks, fl-aħħar wasalna Logografix. Nistiednek li tara dan il-video Daniel kemm tafas dan il-play. Iswa Denda l-ħodu għamilt li x-xokkijiet u ma naħsibx li kienu fair fuqi u fuq idej li by the way għadha tuġani. So jiena deċidejt li nagħmellek sorpresa. Naf li 28 sija miegħi huma perfetta xi trid iktar. Però wara ħadd immissjani. Però no more! Għax I'm on your car! And Evi Rukol and Evi Rukol! You're welcome! Statista tal-ek f-skandaxija di. Titneħħa, tiggi Logografix tal-paċenzi kolla. Ija, thank you. Tam bissarja, tamma. Ekkan, sti għal-ruħa saġi, tamma.